L-iskema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek ilha l 6 ġimgħat konsekuttivi mingħajr ebda mediċina out of stock. Xi ħaġa straordinarja jekk wieħed iqabbel dan ma' dak li kien jiġri ftit ta' snin ilu, meta n-numri tal-mediċini out of stock kienu ferm akbar. Ikkummenta dwar dan is-segretarju parlamentari responsabbli mis-saħħa Chris Fearn meta sar il-post fejn jinħażnu l-mediċini u ħtiġijiet mediċi oħra li jintużaw mis-servizz tas-saħħa pubbliku. Dan jikkontrasta b'kbir ma' sitwazzjoni li sibna sentejn ilu fejn il-mediċini out of stock kienu bl-20 jekk mhux bil-mijiet. Ta' dan irrid nirringrazzja lil ħaddiema kollha li għandna fl-isparijiet, speċjalment tas-CPSU li hija l-unit li ġib u li hija responsabbli li ġib il-mediċini u tara li ma jkunux out of stock, kif ukoll lil-nies li jaħdmu fil-skema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek u speċjalment l-ispiżjar fil-komunità tal-kooperazzjoni tagħhom biex inkunu nistgħu nissiguraw li l-pazjenti jieħdu dak li huma intitolati għal jieħdu dak li għandhom bżonn. Waqt din iż-żjara kien spjegat kif waħda mill-miżuri li ttieħdu f'din l-amministrazzjoni u li għamlet differenza kbira kienet dik li kollox ġiet ċentralizzat. Għalhekk l-uffiċjali tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek jistgħu jkunu jafu aħjar u l-ħin kollu li huma l-mediċini li għandhom maħżuna u li male. Miżura oħra kienet dik li l-mediċini qegħdin jitwasslu fl-ispiżeriji b'mod aktar spiss bħalma tinxtara aktar spiss ukoll dak meħtieġ. Saħansitra dan wassal biex ikunu frankati 5 miljun euro f'ħażna ta' stokk. Segretarju parlamentari Chris Fearn tenna li l-Gvern huwa impenjat li jkompli tejjeb fuq dawn is-sistemi. Anke għaliex il-Gvern qed jinvesti f'aktar miljuni f'mediċini u għalhekk ir-responsabbiltà fl-użu tagħhom hija akbar.